Ġimagħtejn wara li l-Qorti tal-Appell stabbilit li fid-dil fraudolenti tal-isptarijiet kien hemm kollużjoni bejn il-Gvern tal-Labour u Vital Stewart, Robert Abela għadu ma qalx kif se jġib l-400 miljun euro li nsterqu mill-poplu Malti Wawċi u sal-lum għadu qed jippersisti milli jiftaħ kawża kontra Vital Stewart. Waqt intervista li saritlu l-ħadd filgħodu, Abela ma għamel ebda referenza għal dan is-serq li sar mill-but tal-poplu Malti Wawċi. Dan fil-waqt li kif saret il-prassi nfexxa attakk partiġan fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. F'din l-intervista Robert Abela tenna li l-budget li jippreżenta l-gvern tiegħu huwa wieħed tan-nies dal minkejja l-kritika kontinwa li jaffaċċja minn diversi unions, għaqdiet u korpi kostitwiti wara d-diskors tal-budget. Tkellem ukoll fuq kif skontu it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna huwa 10 darbit akbar mill-medja Ewropea. Dan meta l-ekonomija ta' pajjiżna tinsab f'kollass totali minħabba l-esplużjoni fil-popolazzjoni. Ekonomija li qed tiġi kritikata kontinwament għaliex pajjiżna jeħtieġ bidla fil-mudell adottat bħalissa. Aħna għandna tkabbir ekonomiku li huwa 10 darbiet ikbar mill-medja Ewropea. Għandna għad rekord storiku baxx ġewwa pajjiżna, tkabbir ekonomiku fuq quddiem-nett tal-Unjoni Ewropea ma' xejn kombinazzjoni ma' kollha l-konsegwenzi pożittivi daw tal-miżuri li nagħmlu sena wara sena u dal-budget ikompli jagħti dak l-inċentivi biex dawn il-fatturi pożittivi fl-ekonomija ta' pajjiżna jibqgħu jissaħħu jibqgħu dejjem mexjin il-qudiem. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-edukazzjoni fejn naqas li jsemmi l-fatt li l-budget ma jindirizzax il-kriżijiet li bħalissa qed jaffaċċja s-settur edukattiv ta' pajjiżna li ra nuqqas sostanzjali fl-għalliema wara numru ta' riżenji f'dawn l-aħħar xhur. Robert Abela tkellem ukoll fuq it-tkabbir fis-settur tad-diżabilità, settur li f'dawn l-aħħar xhur kien diskuss ferm minħabba l-iskandlu tas-serq mill-benefiċċji soċjali, serq minħal in-nies li żjed vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Dan kollu juri kemm il-Prim Ministru u l-Gvern tal-Labour huwa maqtuħ totalment mir-realtà li qed jaffaċċja l-poplu Malti Wawċi hekk kif qed jibqa' jsabbat saqajh u jinjora totalment dak li bosta individwi, unions u korpi kostitwiti qed jappellawlu sabiex itejjeb il-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna.